Sorsi fih dan l-Enemalta konfermaw li l-qtuħ fil-provista ta' dawl f'ċertu nħawi fl-aħħar jiem kien ikkawżat minn ħsarat fil-cables. Dan affettwa l-flessibilità tan-netwerk tal-cables li jipprovdu d-dawl fiż-żoni milquta. Kif kien irrapportat il-qtuħ, tekniċi u inġiniera bdew jaħdmu biex jirreġġaw lura l-provista għan-normal. Intant l-Enemalta qalet li l-erba' wara nofsinhar intlaħaq rekord ġdid tal-elettriku kkunsmat. Rekord ta' 438 megawatt, ogħla minn dak ta' 434 megawatt milħuq f'Lulju tal-2007. Dan il-livell milħuq huwa attribwit għal fatt li pajjiżna qed jesperjenza temperaturi għolin ħafna u hekk kif dawn mistennija jibqgħu hekk, id-domanda l-elettriku se tkompli tila. Fi stqarrija l-Enemalta qalet li xorta għandha livell tajjeb ta' kapaċità biex tiġġenera elettriku addizzjonali u tiżgura s-sigurtà tal-provista. Sa dan it-tant biex ikun żgurat li t-tagħmir tal-ġenerazzjoni u d-distribuzzjoni tagħha jkunu mħejjija tajjeb għaż-żieda fid-domanda, l-Enemalta qed tieħu l-passi meħtieġa. Impjegati addizzjonali qed jintalbu jirrapportaw għax-xogħol biex jagħtu għajnuna aktar malajr meta jkun hemm qtuħ fil-provvista. Fejn meħtieġ il-ħaddiema qed jagħmlu aġġustamenti biex jitjieb l-operat tal-makkinarju. Matul il-lejl meta d-domanda tbatti xi ftit, it-tekniċi u l-inġiniera qed jagħmlu xogħlijiet ta' manutenzjoni apposta biex iħejju għaż-żieda fid-domanda tal-għada. Dan filwaqt li għaddejja ħidma biex jibdew jintużaw 4 ċentri tad-distribuzzjoni ġodda, jitkabru jitjiebu ċentri tad-distribuzzjoni eżistenti u jiżdiedu il-konnessjonijiet.